Żewġ tieri sparati lejn karozza fis-satra tal-lejl. Il-karozza Peugeot 407 kienet ipparkjata fit-triq il-Luzzu f'Marsaxlok quddiem ir-residenza ta' Sida, ġuvni ta' 22 sena. Min tarifi li kiseb One News minn fuq il-post jirriżulta li l-isparatura seħħet għal ħabta ta' 3:30 tal-ħadd filgħodu. Iżda kienu aktar minn 4 sigħat wara għal ħabta ta' 8 ta' filgħodu x'kien il-pulizija ġew informati bil-każ. Nifhmu li kienet il-ġuvni li meta ħarġet filgħodu mid-dar innotat illi il-windscreen tal-karozza kellha toqba fiha. Malli ratek daħlet tgħid lill-bina illi malli ħareġ innota li mhux biss kien hemm toqba fil-windscreen iżda wkoll fil-bonnet. Mill-investigazzjonijiet li saru jirriżulta li b'kollox ġew sparati żewġ tieri min-naħa ta' triq Xatti Sajjida. Ġirien illi tkellmu mal-pulizija qalu li għal ħabta ta' 3:30 ta' filgħodu semgħu bħal tiri iżda ma ħasbux ħażin. Fuq il-post instabu żewġ skrataġġ li jindika li l-arma li ntużat kienet center. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Marsen Farrugia li ħadret diversi esperti fosthom dawk tax-xena tar-reat sabiex jassistuha fl-inkjesta. L-investigazzjoni tal-Pulizija qegħdin jitmexxew mill-Ispetturi Arthur Merċieqa u Carol Fabri flimkien mas-Surġent Jimmy Attard tad-Distrett.